Ħirġa sejħa biex jibda l-bini fuq proġett ta' akkomodazzjoni affordabbli li se jkun qed joħloq mal-260 residenza biex jinxtraw minn persuni li ma jikkwalifikawx għal post mill-awtorità ta' djar, iżda jeħtieġu għajnuna biex isiru sidin ta' darhom. B'hekk se jkunu jistgħu jixtru dar bi prezz li jkun 30% inqas mis-suq permezz ta' inizjattiva mill-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli li nħolqot b'kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-Knisja. Dan il-proġett hu mirata l-individwi u koppji bitħul baxx sa medju li jaqilgħu sa 33,000 euro fis-sena fil-każ ta' individwi u 38,000 euro fis-sena fil-każ ta' koppji. Il-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli qed tniedi espressjoni t'interess għad-disinn u l-iżvilupp ta' dawn ir-residenzi ġodda f'Ħalkirkop, il-Fgura, San Ġiljan u Witilgħajn. Fl-erba' lokalitajiet il-Gvern għadda artijiet pubbliċi lill-Fondazzjoni inkluż minnhom li fil-passat kienu għaddew mill-Knisja ant il-Gvern. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru Roberta Bella saħaq kif dan hu mudell innovattiv li jagħti garanzija biex il-missjoni tal-Gvern li jaċċerta li kulħadd ikollu residenza tiegħu tista' tibqa' titwettaq. Fil-waqt li nnota b'sodisfazzjon kif ċifri uffiċjali juru li 85% tal-Maltin u Lawċin huma sidin ta' djarhom u sostna li l-Gvern se jibqa' impenjat li jaħdem favur akkomodazzjoni affordabbli għal kulħadd. Illi bis-saħħa tiegħu dik l-effiċjenza li dak li jkun imwiegħed iċ-ċavetta tal-post li tkun imwiegħda lill-koppja, lil-żagħżugħ jew żagħżugħa tingħata mhux biss iċ-ċavetta imma il-fond illi jkun kompletat. Tgħidu li meta se jibda dan il-proġett? Għada joħorġu l-erba' tenders biex jittellaq dan il-proċess illi wara li jiġi magħżul il-preferred bidder jibda il-proċess ta' kostruzzjoni fih innifsu. Dr. Abela semma kif dan il-proġett qed jibni fuq diversi inizjattivi fosthom l-iskema ta' suċċess kbir tal-first time buyers. Permezz ta' din persuni u familji mhux biss qed jiffrankaw mit-taxxa tal-boll u jirċievu lotja ta' 10,000 euro fuq medda ta' 10 snin biex jixtru l-ewwel residenza tagħhom, imma qed igawdu wkoll minn skema li tagħtihom sa massimu ta' 9,000 euro meta jinvestu fi proprjetà sostenibbli. Il-Prim Ministru refera wkoll għall-iskema New Hope li qed tagħti l-possibilità lil dawk kundizzjoni ta' saħħa u allura ma jikkwalifikawx għal-self mill-banek biex huma wkoll ikunu jistgħu jsiru sidin ta' djarhom. Sa dan it-tant l-Arċisqof Charles Scicluna tenna li dan il-pass u espressjoni tanġibbli tal-impenn dejjemi tas-soċjetà tagħna lejn ġustizzja soċjali u ekonomika. Enfasizza li l-Knisja tikkontribwixxi b'mod konkret u sinifikanti billi tagħti ġustizzja soċjali lil dawk li tħallew barra mis-suq tal-proprjetà. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes sostna li permezz ta' dan il-proġett il-ħolm ta' bosta familji se jinbidel f'realtà. Spjega li minkejja dawn ir-riżultati sbieħ il-Gvern se jibqa' jaħdem favur miżuri ta' akkomodazzjoni affordabbli. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni l-Akkomodazzjoni Affordabbli Ġejka Zoppardi iddeskriva l-inizjattiva bħala innovattiva u sostenibbli li tassigura li kull min jaħdem f'Malta ikun jiflaħ jixtri dar. Il-Malti rsaqna leh batt ta' kundizzjonijiet. Ridna niżguraw li tkun xi tkun l-inizjattiva di tkun affordabbli għal dawk in-nies li ftit ta' żmien ilu qalulna għal xejn. Ridna li minflok ma nsaħħnu s-suq nserħuh. U tista' biex nofru stabilità lill-familji. Ridna ngħinu lin-nies isiru sidin. U ridna li aħna nagħmlu dan ma nagħtux lok għall-ispekulazzjoni.